Irresponsabbli hija din il-kelma li juża l-opinjonista Martin Scicluna biex iddeskriva l-karattru tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, li f'artiklu dettaljat fit-Times of Malta analizza s-sitwazzjoni politika attwali ta' pajjiżna. Scicluna innota r-rabta bejn Daphne Caruana Galizia u Simon Busuttil u deskriva din ir-relazzjoni bħala mhux l-aktar waħda dinjituża għall-kap tal-Oppożizzjoni. The Caruana Galizia tale is wagging the Busuttil dog, not the most dignified or inspiring position for the opposition leader to find himself in. B'dan irid ifisser li għalkemm Busuttil suppost jinsab fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista qed iħalli l-aġenda ta' Caruana Galizia tmexxih u qed jibbaża l-kampanja tiegħu fuqha u fuq l-istejjer tagħha. Fil-fatt, meta tkellem dwar il-kap tal-Oppożizzjoni, qal il minflok jieħu pożizzjoni bħalma kull politikan serju għandu jieħu jinsab kommess li wassal il-messaġġ li l-istejjer ta' Caruana Galizia huma veritiera. Iżda il-verità, speċjalment meta bbażata fuq evidenza bla bażi u minn blogger b'aġenda politika, hija rari ħafna li tkun vera, innota Martin Scicluna. B'dan kollu fl-isfond l-opinjonista tenna li Simon Busuttil huwa konxju u jaf li l-unika mod li bih jista' jieħu post il-Prim Ministru fl-elezzjoni ġenerali li jmiss huwa billi jibni stampa ibbażata fuq il-messaġġ li Joseph Muscat huwa raġel korrott. Ar minn hekk id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni li ninsabu f'emerġenza nazzjonali jew kriżi kostituzzjonali u l-appell għall Presidenza Malta biex tuża l-awtorità morali biex tgħid li l-Prim Ministru jirriżenja huwa biss xhieda tal-mod irresponsabbli li bih qed imexxi l-kampanja tiegħu Simon Busuttil. U biex iżid ma' dan, Scicluna qal li l-mod li bih Busuttil is putting his own life at risk is melodramatic and demeaning. Biex hekk, Scicluna qal li l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni għal dawn l-allegazzjonijiet huwa mibni fl-arja. Jew fi kliemu eżatt, Busuttil's support for these allegations will be found to be built on sand. Scicluna deskriva l-każ Grant bħala konfoffa, mibnija biss fuq teorija ta' blogger bla kontroll li hija magħrufa ma' kulħadd li tqanqal l-avversjoni kontra l-Partit Laburista. Spjega kif dan il-każ, deskritt mill-Prim Ministru bħala l-akbar kidba faħxija fl-istorja politika ta' pajjiżna huwa biss ħolqa minn katina ta' allegazzjonijiet li saru mill-blogger nazzjonalista fl-aħħar sena. Allegazzjonijiet li bil-mod dettaljat li bih ikunu miktuba jirnexxilha talludi lill-qarrija tagħha. Scicluna tem jgħid li pajjiżna tkun immanipulat emozjonalment, fl-istess waqt li qed tkun ipperikolata l-ekonomija ta' pajjiżna b'dawk li ddeskriva bħala logħob riskjużi għal vantaġġ politiku.